daħal is-seda Malta u dalodu ser inkun fuq it-TVM u ovvjament mhux sejra bidi fidi. Allura għamilt torti żgħar tal-lews. Xi xahar ilu rċevejt messaġġ mingħand producer tal-PBS fejn saqsini jekk nixtieq immura l-intervista fuq TVAM. Id-darba li jmiss li nkun Malta u jien ta' bassalien ovvjament qed iva. Xtaqgħuni nitkellem fuq kif bdejt insajjar u ndewwaq ikel Malti li sħabi barranin l-Olanda u allura għedt li l-intervista ma tkunx kompluta jekk ma nħux xi ħaġa miegħi. U ddeċidejt li nagħmel torti żgħar tal-lews bil-ġam tal-berquq li jekk ilkom isseguni tafu li din hija riċetta ta' nanti u li kont provajta l-ewwel darba s-sena l-oħra meta għamilt ġimgħa nsajjar ikel Malti biss. Però dit-darba iddeċidejt li nimmodifika daqsxejn u flok nagħmel waħda kbira nagħmel torti żgħar. Ħsibt li jkun xieraq li nagħmel waħda mir-riċetti tan-nanniet ukoll għax fil-verità kienu huma li ġeluni nħobb it-tisjir u l-ħami. U wkoll li kal tagħhom l-aktar li nimmissja minn Malta. Dawn by the way għamilthom ġurnata qabel għax kont ħankun fuq it-television it-tlieta filgħodu u don't worry ser inħalli ir-riċetta modifikata fid-description. So fittxu hemmhekk jekk tixtiequ tagħmluhom intom ukoll. Xtaqt li kelli l-ħin nagħmel il-ġam jien ukoll imma meta niġi Malta ikolli kalendarju ppakkjat, allura qbad xtrajt wieħed les ta' kwalità tajba. By the way, it-tins li qed nuża huma ta' 8 ċentimetri. It-tlieta filgħodu ippakkjajt kollox ġo container u tlaqt tal-PBS u għal-ħabta tal-10 nofs intervistawni. Ura, u s-sentejla nofs bdejt isek timmissja naħseb. Il-likel Malti. ħafna li kell tan-nanni speċjalment, minn hemm beda kollu. U dik kienet l-ewwel TV appearance li veru ma stennejx li ħad tiġi dis-sena imma here we are. Żgur ma kienx tiġi li kieku ma kienx għas-support tagħkom sew kunu għafu li veru napprezza meta tħallu like, kumment jew share tal-kontenut tiegħi għax grazzi għalikom jien ikolli opportunitajiet bħal daw. Torti tal-lews intoġbu wkoll.